L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. L-għodwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Dominku li twieled fi Spanja fl-1170. Kien bniedem ta' spiritwalità kbira u tal-ħeġġa kbira biex jitgħallem u jgħallem. U speċjalment ukoll joħodha kontra l-ereżiji ta' żmienu. Waqqaf għalhekk l-ordni tal-predikaturi magħrufa bħala Dominikani f'Toulouse fi Franza f'1216. U miet ftit snin wara f'1221 ġewwa Bologna l-Italja. Nagħmlu t-tifkira ta' dan il-qaddis li għamel tanġid fil-Knisja kemm hu u permezz ukoll tal-ordni li waqqaf. Nitolbu lil-mulej biex aħna jkollna bħalu il-ħeġġa għat-talim u biex inwasslu wkoll it-talim lill-oħrajn. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej int għamilt il-San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin il-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħallam jekk jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu qalilhom. Staqsu l-iżminijiet tal-imoddi, iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-ard. Fittex minn tarfa l-ieħor tas-sema. U wara kien xemm ġrajja kbira bħal din, jew qatt xi nstemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li sema leħen Alla jitkellem minn ġonnar, bħalma smajt int u baqa' ħaj. Jew qatt xi Alla fittex li jagħżel għalih poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'eġubijiet, b'taqbid, bid qawwija u bidrieħ merfuħ, b'emejjel kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu il-mulej Alla tiegħek. Lilek urihom biex taraf li l-mulej Alla u ma hemmx ieħor ħliefu. Mis-sema semmalek leħnu biex jgħallmek u fl-art urik in-nar tiegħu kbir. U kliemu semmek minn ġonnar. U għaliex ħabb lill-missirietek għażel li nisilhom warajhom. U stess ħarġek mill-Eġittu bil-qawwa tiegħu kbira.
biex ikeċċi minn qudiemek ġnuż kbar u aqwa minnek u jmexxik u jagħtik karton bwirt bħalma jillum. Mela kun naf illum u żomma f'moħħok li l-mulej u tassew Alla kemm fil-għoli tas-sema u kemm hawn isfel fuq l-ard u li m'hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok ir-risq, int u wliedek warajk. Ħalli tgħix żmien twil fuq l-ard li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. Ngħidu flimkien niftakar femilek mulej. Niftakar femilek mulej. Niftakar femilek mulej. Naħseb fl-eġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb f'kull ma int għamilt. Nixtar l-emejja l-kbar tiegħek. Flimkien niftakar femilek mulej. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb li turi qawwietek fost il-popli. Flimkien niftakar femilek mulej. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek, l-ulied ta' Ġakob u ta' Ġuzeppi. Mexxejt bħal merħla l-poplu tiegħek, bit Mose u Aron. Flimkien niftakar femilek mulej. Ħenin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru fl-imkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott il kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi ħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-bin il-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għall-imħabba tiegħi. Dan huwa l-kliem li jgħid Ġesu meta qed ikellem lid-dixxipli tiegħu, huwa dak li jenfasizza Ġesu meta qed jitkellem fuq kif tkun dixxiplu tiegħu. Dak kollu li jsemmi fl-aħħar mill-aħħar huwa għall-imħabba tiegħu. Fil-fatt, ninnutaw mal-ewwel li Ġesu jagħmel stedina jekk xi ħadd irid jiġi warajja. Mhijiex xi ħaġa li se jġalek bil-fors. Imma hija stedina. U bħalma għamel lid-dixxipli tiegħu hekk jagħmel lilna wkoll li aħna dixxipli tiegħu u li jistedinna biex dak kollu li nagħmlu jkun għall-imħabba tiegħu. Hawnhekk isemmi Ġesu tliet affarijiet meta titkellem fuq id-dixxipli tiegħu li nixtieq li narawhom u naraw xi jfissru għall-ħajja tagħna. Jgħid għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. X'jiġifieri tiġħad lilek innifsek? Dan ma jmurx kontra anke dak li aħna nafu li suppost bniedem jara kif iġib lilu nnifsu ktar il-qudiem aħjar fil-ħajja. Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna biex aħna ma nħaddmux it-talenti tagħna, id-doni li Alla tagħna,
u li allura ma nagħmlux ħilitna biex inkunu aħjar biex nimxu l-qudiem fil-ħajja, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Anzi Ġesu jridna bħalma jsemmi b'nadi oħra li aħna niżviluppaw it-talenti, id-doni li Alla tagħna għall-ġid tagħna, għall-ġid tal-familja tagħna, għall-ġid tal-oħrajn. U hija ħaġa sabiħa li aħna dejjem nixtiequ nkunu aħjar fil-ħajja. Imma li qed jgħid Ġesu huwa li hemm mumenti fil-ħajja fejn aħna rridu niġħdu lil nfusna biex ngħixu sew. Immorru kontra dak li nħossu biex ngħixu kif jixraq. Kultant ikun hemm din l-idea li inti timxi kif tħoss. Qisu kif tħoss huwa tajjeb. Mhux dejjem. U li qed jgħid Ġesu huwa li hemm bżonn kultant li aħna immorru kontra tagħna nfusna din iċ-ċaħda biex nażlu dak li hu sew. Ħansemmi eżempju. Kultant ikun hemm min jgħid tajta xeba kliem ta' lil dik. Ara l-kuntrast. Meta xi ħadd jgħidlek gdimt il-sieni biex ma nweġġax il-ħadd ieħor. Tiġħad lilek innifsek, jiġifieri fejn hemm bżonn tigdem il-sienek biex il-kliem li tgħid ma jweġġax, ma jinsulentax, ma joħloqx diviżjoni. Iċ-ċaħda ta' nfusna hija biex aħna ma nħallux dak li nħossu jikkmandana, imexxina hu. Illa li xekk inħallu dak li nħossu ikun hu li jmexxina nispiċċaw fit-triq ħażina jew fis-sqaq. Ġesu jgħid ukoll li min irid jimxi wara għandu jerfa' salibu. X'jiġifieri terfa' salibek? Jiġifieri tkun lest tagħmel sagrifiċċju u tkun lest ukoll li tgħix mumenti jibsa ta' dibatija fil-ħajja tiegħek u hekk tkun qed terfa' salibek. Ġesu jgħidilna terfa' salibek, mhux terfa' salib ħadd ieħor, tilħaq salib ħadd ieħor, din hija importanti ħafna. Li aħna nkunu lesti li nagħmlu dan is-sagrifiċċju. Hawnhekk irridu nkunu ċari nifhmu sew lil Ġesu, terfa' salibek ifisser veru li inti tbati u li inti kultant tagħmel sagrifiċċju. Imma ma jfissirx li inti taċċetta sitwazzjoni ta' abbuż. Jekk pereżempju inti vittma ta' vjolenza domestika, terfa' salibek ma jfissirx li tgħid dan huwa s-salib tiegħi. Terfa' salibek hemmhekk ifisser li inti tieħu l-passi kollha biex toħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż. Ma tħallix min isawtek, min iweġġek, min jagħmel abbuż kontrik. Dak huwa s-salib tiegħek. Jekk inti pereżempju responsabbli tal-persuni u tara sitwazzjonijiet ta' korruzzjoni, ta' frodi, ta' ħasil ta' flus, terfa' salibek ma jfissirx li tgħid x'issa tagħmel, dawn huma n-nies. Terfa' salibek ifisser li tgħid isma' ma tistax tħalli sitwazzjoni ta' abbuż, trid tieħu passi. Dak hu s-salib tiegħek, li tieħu passi neċessarji biex ma tħallix sitwazzjoni ta' abbuż jew sitwazzjoni ħażina tkompli. Għalhekk irridu nifhmu tassew dak li jgħid Ġesu, terfa' salibek ifisser vera dbatija, sagrifiċċju imma biex tagħmel dak li hu sewwa. U Ġesu jgħidilna wkoll imxu warajh. Id-dixxiplu huwa dak li jimxi warajh. Għax nafu li hu ir-raj it-tajjeb li jmexxina fit-triq it-tajba. Meta nimxu warajh nafu li mixjin sew. Anzi, għax nimxu warajh inkunu nafu wkoll meta nieħdu triq żbaljata illi ma twassalniex tassew biex inkunu fil-ħajja, fil-paċi u kuntenti fil-ħajja.
Nimxu warah jfisser li t-talim tiegħu nożżuh, li ngħixuh. Li nafu li hu dak illi jmexxina fil-ħajja tagħna. Jew nitolbu l-Mulej illum u nitolbuh din il-grazzja sperati minn din il-kelma tiegħu li għall-imħabba tiegħu aħna nkunu tassew dixxipli li lesti niġtu lil nfusna, nerfgħu salibna u nimxu warajh. Nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Dominku nitolbuk mulej li aħna jkollna dejjem il-ħeġġa biex nitalmu u biex inwasslu it-talim tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum fil-festa ta' San Dominku għall-Ordni tal-Predikaturi għad-Dominikani kollha li huma ispirati wkoll mill-ħajja ta' dan il-qaddis nitolbu biex jgħixu b'fedeltà, ġenerożità, dedikazzjoni sħiħa, il-missjoni sabiħa li għandhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi fil-gwerra, fil-konflitti, li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjeta tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem mulej ilqaħħom fih danek għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' San Dominku isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju sejrin nofrulek wetta u ħares bil-grazzja tiegħek il dawk kollha li jiddefendu il-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fil-festa ta' San Dominku int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li juxandar
u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbu katilina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' San Dominku u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Duminku għamel li bħalma imxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis, hekk ukoll issib l-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu Nofru dan ir-Rożarju llum għal poplu ta' Gaza, daw kollha li qegħdin ibatu bħalissa minħabba il-bombardamenti, minħabba in-nuqqas ta' ikel. Nitolbu mulej biex ikun magħhom jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu dan iż-żmien hekk diffiċli. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-tweled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener l-erweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-għaraq tad-demm. Missienna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiedi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Obżnata kuljum għatina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener l-erweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiedi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżnata kuljum għatina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
La tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġener u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħlina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżnata kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil-minuħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana,
dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu jimgħu bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun trid int kif fis-semmi ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kiberk inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija mbierek inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija mbierek inti fost in-nisa mbierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmijek birk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mrejmijek birk inti fost in-nisa mbirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet tarina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġener u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu, għalli aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawwa lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina, wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. Oħanina, opija, oħalwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nobietna palma naħfru lil-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek kifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Fenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Fenna lina. Spiritu qaddis Alla. Fenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Fenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqina dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħu l-ġisem
U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li lek għanna f'dalek il-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. San Dominku, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għal. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjusaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.